Wara kull titira tal-Airwing tal-Forzi Armati ta' Malta hemm ħidma kontinwa biex l-ajruplani u l-helikopters ikunu dejjem operattivi u siguri. Dan isir permezz ta' tim ta' tekniċi speċjalizzati li xogħolhom jinvolvi mhux biss il-manutenzjoni iżda wkoll it-taħriġ avvanzat u kwalifiki internazzjonali. Issa post-Squadron hija skwadra ġewwa l-Airwing li bażikament tuħsib il-manutenzjoni kollha fejn għandhom x'jaqsmu l-ajruplani u l-helikopters. Il-flotta tal-ajru tal-AFM ġifieri hi maqsuma f'ħafna sezzjonijiet, kull sezzjoni għandha l-professjonalità rispettiva tagħha biex fl-aħħar mill-aħħar nżommu l-ajruplani airworthy, operational, b'mod effiċjenti u sigur. Meta ngħidu manutenzjoni hija manutenzjoni li għandha x'taqsam mal-avjazzjoni. L-aviation maintenance kif kemm hawnhekk ukoll kif fiċ-ċivil hija dinja differenti, dinja li hija mhix kemm taqbad iż-żarma tarma bħalma tagħmel fil-garax u mbagħad jifdellek xi dishwashers titfahom fil-kaxxa tal-għodda mhix xejn minn dak, hemm ħafna pjanar, hemm ħafna xogħol li jsir warah u għal daqstant kif qed qabel kull sezzjoni għandha professjonalità tagħha. Issa bħala professjonalità biex nidħol f'kull sezzjoni hija naqas storja twila, imma bażikament jinvolvi ħafna fejn jidħol pjanar, jidħol ukoll manutenzjoni nnifsu, jidħol ukoll avionics, il-publications u documentation fil-kuntatt mal-manufacturers u mal-awtoritajiet tal-avjazzjoni, il-loġistika biex jiġu storjat il-parts, mhux kemm ukoll proċeduri partikolari għalija, quality control u ħafna iktar affarijiet. Brabta ma' din il-ħidma Staff Sergeant Liza Mikallef saret l-ewwel Maltija li rċiviet il-Master Technician Award wara li temmet 6 korsijiet speċjalizzati fuq il-King Air B200 u hija wkoll l-ewwel membru tal-Airwing li għandha liċenzja EASA kemm fil-mekkanika kif ukoll fl-avjonika. Bażikament aħna ġejna offruti biex nagħmlu courses ma' Flight Safety International li tinsab ġol Amerika. Din il-kumpanija toffri courses apparti dak li ngħidulu aħna l-initial type rating toffri courses oħra speċjalizzati bħal advanced troubleshooting, operational maintenance procedures fej daw il-courses jgħinu fil-ħajja ta' kuljum meta tiġi inti biex taħdem. Ovvjament kif se timmaġina dat tip ta' training jinvolvi f'ħafna investiment qed tifhem li il-pajjiż jikkommetti u mingħajr dawn l-investimenti konsistenti aħna ma nkunux nistgħu ovvjament nibagħtu n-nies għat-training speċjalment dawk li jkunu barra minn Malta. U anke opportunitajiet hemm ħafna kull imkien. Fl-Airwing aħna jien kemm tkellem fuq il-manutenzjoni, fuq in-naħa ta' maintenance, għandna l-operat ukoll, għandna l-flying crews, faithful pilots, MSOs, rescuers, dak kollha għandhom opportunità għalihom u training għalihom kemm lokali u kemm barra. Apparti l-iskwad tal-ajru hemm ukoll il-Maritime Squadron, hemm reġimenti oħrajn fejn daw ukoll kulħadd jinvesti fis-soċjetà tiegħu u jagħti opportunitajiet fis-soċjetà tiegħu irrispettivi skont ix-xogħol li jwettaq.